Il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Leonid Mackay waqt il-programm Sibt il-Punt fuq One ħabbar li f'dawn il-festi il-Partit Laburista se jiftaħ id-dar tiegħu għal dawk kollha li jixtiequ jagħtu kontribut finanzjarju. Iżda spjega li din is-sena mhux se tkun biss maratona ġbir ta' fondi. Fil-waqt li tenna li dan xorta waħdu huwa importanti, ġiet enfasizzata l-importanza li jkunu miġbura numru ta' nies fosthom attivisti u delegati. Nippruvaw anka nagħtu rigal sabiħ lid-delegati tagħna li ħajkunu qegħdin jirċievu matul dawn il-jiem stedina anka minant il-Prim Ministru u Dr. Lidja Abela biex jiġu u jiltaqgħu anka mal-Prim Ministru u l-mara tiegħu. U wkoll għall-ewwel darba ħankun qegħdin nagħtu xi ħaġa speċjali lil numru ta' tesserati li għalqu ċertu anniversarju speċjali. L-organizzaturi tal-maratona ħasbu li jkun hemm villaġġ tal-miliet quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun li se jkun jikkonsisti f'25 stol fosthom ta' ikel u xorb u oġġetti tal-artiġjanat marbuta mal-miliet. In-nies se jkollhom spettaklu permezz ta' kantu mużika mill-band Kantera, Kevin Paul u Marisa D'Amato. Il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista spjega li se jindaqqu wkoll l-anijiet tal-miliet mill-banda tal-Partit Laburista u għastieden lil kulħadd sabiex jattendi għal din l-attività li fija se jkun hemm preżenti tmexxija u l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista. Il-maratona ġbir ta' fondi tal-Partit Laburista se ssir il-ħadd 15 ta' Diċembru minn nofsinhar il qudiem.